kollox bejn l-2005 u April li għadda kienu rrappurtati kważi 100 każ ta' scabies fid-djar tal-anzjani u fi skejjel. Scabies hija kundizzjoni tal-ġilda, normalment hija kkawżata minn insett li dal-insett bejjed taħt il-ġilda jagħmel bħalisu kanal taħt il-ġilda. Mbagħad il-bajt tal-insett meta jibda joħroġ minn taħt il-ġilda jikkawża bħal ħakk u qris fuq il-ġilda tal-pazjent jew tal-persuna li tkun infettata bl-scabies. Hija kundizzjoni contagious tittieħed ħafna. Min tarif li ngħata fil-Parlament tal-mistoqsija tad-Deputat Laburista Joe Mizzi jirriżulta li l-iktar milquta fl-aħħar snin kienu djar tal-anzjani fejn b'kollox intlaqtu 68 anzjan b'iktar minn nofshom ikunu residenti f'dar partikolari f'Sa Maison. Min-naħa l-oħra kienu 30 l-istudenti fl-iskejjel tal-Istat li fl-aħħar 8 snin intlaqtu mill-scabies. Jispikka fuq snin oħra n-numru ta' każijiet ta' scabies matul is-sena l-oħra fejn b'kollox f'sena waħda biss kien hemm 69 każ fid-djar tal-anzjani u skejjel. Iżda xi jrid isir bħala prevenzjoni. Preveni l-indafa, li nsommu l-ambjent nadif, li kemm jista' jkun il-kmamar tas-sodda jew postijiet li speċjalment wieħed jqatta' ħafna ħin fihom ikunu ndaf ma jkunx hemm trabijiet u jekk wieħed ikollu xi ħakk jew xi irritazzjoni fuq il-ġilda ikellem it-tabib mill-ewwel ħalli jkun hemm il-kundizzjoni nikkurawha qabel ma jkun jista' jgħaddiha lil ħaddieħor.